Il-vjaġġi tal-karozza tal-linja għal dan is-sajf se jiżdiedu bi 300 kuljum. Ħabbret dan il-Malta Public Transport li fis-qarrija qalet kif mingħajr il-ħadd se tibda topera l-iskeda tas-sajf b'karozzi tal-linja iktar frekwenti fuq uħud mir-rotot popolari. Fost dawn hemm rotta 212 minn Taslima l Buġibba, rotta 223 minn Buġibba lejn Tuffieħa u rotta 31 mill-Belt għal Buġibba. Għawdex imbagħad huma dawn ir-rotot li se jraw żieda fil-frekwenza. Rotta 310 mir-Rabat għal Marsalforn, rotta 311 mir-Rabat għal Dwejra u rotta 322 minn Marsalforn għal Port tal-Imġar. Is-servizz ta' trasport pubbliku se jkun estis ukoll għal bajiet popolari bħall-Armir, Wit iż-Żurrieq, il-Ġnejna, Popaj Village u Arlapsi. U dawk li għandhom tal-linja cards se jgawdu minn nollijiet u rħos matul is-sena, filwaqt li l-biljetti li jinxtraw minn fuq il-karozza tal-linja se jiswew €2 matul l-istaġun tas-sajf. Fil-ġimgħat li ġejjin se tkompli tikber il-flotta ta' karozzi tal-linja u b'aktar minn 30 karozza tal-linja ġdida iddisinjati apposta għat-toroq Maltin li jfilħu jġorru aktar passiġġieri. Karozzi b'arja kundizzjonata, aċċessibbli għal persuni b'diżabilità u environmentally friendly.